Tkompli l-botta u risposta kif għal darb'oħra l-Viċi Prim Ministru Chris Fearn ikkundanna l-kuntratt tal-procurement li sar fi żmien il-Ministru Konrad Mizzi għall-akkwist ta' apparat ta' 3 sptarijiet Karin Grek, Salluqa u l-Isptar Ġenerali ta' Għawdex, kuntratt li kien ingħata lill-kumpanija Technoline. Fearn infatti qed jibqa' jinsisti li dan il-kuntratt jaqa' f'dik illi tidher bħala sfida diretta lejn Konrad Mizzi. Parti żgħira mill-procurement tagħha jagħmluha through Technoline. Jiena kontu rejt li ma naħsibx li dik hija l-aħjar mod kif nagħmlu il-procurement. Stewart qed qablu miegħi u allura qegħdin jaħdmu biex kemm jista' jkun malaj tal-kuntratt bejn żewġ kumpaniji li m'għandux x'aqsam miegħu il-gvern jiġi maħlul. Id-dikjarazzjoni ta' Chris Fearn hija kundanna oħra fuq il-Ministru Mizzi li fil-leġislatura l-oħra kien Ministru tas-Saħħa. Meta ftit tal-jiem Konrad Mizzi kien mistoqsi dwar dan kollu minn Net News u ħarab milli jwieġeb id-domandi. Fl-istess waqt il-kap tal-Partit Nazzjonalista Jidrendelija daħal il-qorti biex jiddefendi l-aħjar interess tal-poplu Malti u Awċi ħalli dawn it-3 sptarijiet pubbliċi jirritornaw fidejn il-poplu kif xi darba kienu. Intant, meta kienet jindirizza lill-medja fl-isptar Mater Dei, Chris Fearn sostna li l-problemi li kien hemm fl-aħħar jiem fl-isptar kienu taħt kontroll u li huma kienu preparati. Kull sena kunu preparati għalih, dis-sena konna preparati wkoll. Dan jikkontradixxi dak li qalet l-MUMN dwar din is-sitwazzjoni fl-isptar, bis-sitwazzjoni tant tispiċċa insapportabbli li kellha tkun li sejjaħ laqa urġenti mal-gvern. Tlabna laqa urġenti biex naraw kif se nsolvu din il-problema. Għaliex is-sitwazzjoni kif inhi ma tistax iktar nissapportu iktar din is-sitwazzjoni ta' nuqqas ta' nirse speċjalment matul il-lejl. U fi sviluppi oħra sitwazzjoni kaotika fl-isptar u fil-bnadi tal-istess sptar komplew fl-aħħar sigħat bil-kap tal-Partit Nazzjonalista Jidrendelija jgħid li fl-aqwa żmien qed nesperjenzaw pazjenti fil-kuruturi u karozzi imwaħlin fit-traffiku biex jippruvaw jidħlu f'Mater Dei. Hija ta' preokkupazzjoni kbira illi fl-10 kwarta filgħodu it-triq li tagħti direttament lejn Mater Dei u l-Oncology Center il-ġdid hija ppakkjata bit-traffiku u minn tal-inqas mill-bypass ta' Birkirkara biex tasal sal-main entrance għandek 20 minuta. Din hija xi ħaġa ta' preokkupazzjoni illi l-gvern irid iweġeb għaliha. James Aronellu għal Net News.